Grupp ta' priġunieri mill-Faċilità Korrettiva ta' Kordin il-Ħadd ingħaqdu flimkien u ħadmu biex permezz ta' car wash jiġbru fondi għal Fondazzjoni Inspire. Din l-inizjattiva li qed intallaw illum qed intallawha biex ngħinu lil tal-Inspire. Ġieli għamilni għal xi attivitajiet oħra wkoll għal xi soċjetajiet oħra għal min jitlobla. U hawnhekk ninvolvu naqra lill-inmates kemm jista' jkun li jagħtu l-sem tagħhom f'dan il-biċċa xogħol li qed nagħmlu daqshekk nobbli. Waqt l-attività daw kollha li rridu jaħslu l-karozza setgħu jagħmlu dan billi jagħtu donazzjoni. Bħala ringrazzjament il-priġunieri ħasbu biex joffru xarba friska magħmula mill-frott lil daw kollha li jagħtu dik ix-xi ħaġa żgħira. Dan sar minn stand apposta li ġiet armata l-okkażjoni. One News tkellem ma' wieħed mill-priġunieri involut f'din l-attività nobbli. Bla dubju ta' xejn, ġana nħossuna utili fis-sens li għandek il-grupp ta' priġunieri li qed nikkontribwixxu billi nagħmlu dal-car wash. Meta nafu l-fondi li ħinġabru bl-Inspire. Naħseb hija inizjattiva li ħadu l-uffiċjali tajba ħafna, aħna tajna semna bil-gwi. Attività bħal din tinvolvi xogħol u preparamenti minn 4 ġimgħat qabel u l-priġunieri jkunu qed jistennew bil-ħerqa biex jaħdmu fuq inizjattivi bħal dawn. Soċjetà barra dawn l-4 ħitan, għax din qiegħed ġo kaxxa magħluqa. Ma jħarsux lejn daw in-nies blenti differenti, daw in-nies għandhom qalb soċjali wkoll. Wara din l-attività l-priġunieri se jkunu qed jaħdmu fuq drama bl-isem ta' Tuni Ċans li se tittella fis-7 ta' Ġunju li ġej u l-flus miġbura midħul se jmorru għall Fondazzjoni Suriet il-Bniedem.